Fi żmien li ġej, il-Gvern se jkun qed jagħmel ċentru għall-artisti u l-kultura li fih se jinkludi wkoll il-Villaġġ tal-Karnival. Dan intqal mill-Ministru għall-Kultura u l-Gvern lokali José Herrera waqt l-estimi tal-Ministeru tal-Kultura għas-sena d-dieħla. Għalhekk issa qed jiġi ppjanat li dan il-proġett jieħu l-forma ta' Culture and the Arts Community Complex. Kumpless kbir, bellezza ta' proġett. Għal-Gvern qed jalloka din is-sena 1.3 miljun euro sabiex jiġi żviluppat pjan u proposta li flimkien ma' interventi neċessarji sa jwassal l-implementazzjoni ta' dan il-proġett. Il-Ministru Herrera qal kif il-proġett għal dan il-kumpless se jkun qed jiġġenera iż-żona fil-Marsa. Dan il-proġett se jinkludi l-imħażen u mużew interattiv tal-Karnival flimkien ma' studios għal mużiċisti għasfin u postijiet biex isiru laqat u korsijiet għall-artisti. Il-Ministru Herrera semma kif fil-budget tas-sena d-dieħla se jkun hemm tnaqqis fit-taxxa ta' dħul għall-artisti. Intant il-Wib tal-Gvern Glenn Bedingfield semma kif fil-budget tas-sena d-dieħla l-akbar allokazzjoni għar-restawr se tmur fuq ir-restawr tas-swar bejn Bormla u l-Fgura u l-Kottoniera u Ħażabbar. Għaldaqstant minn barra li għandna nożżu dak li sawwarna u anke fuq kollox nieħdu ħsiebu, għandna nkomplu ninċentivaw dawn l-artisti ġodda illi bħidmietom u għamilhom qegħdin joħolqu il-pajjiż illi ninsabu fih illum. Fil-Parlament kellem ukoll il-Ministru Anton Refalo li saħaq kif minkejja l-isfida tal-pandemija Heritage Malta bdiet tiġġedded. Minn proċess ta' tiġdid mhux biex jirbħu huma, Mr. Chairman, imma biex tirbaħ Malta u biex tirbaħ Għawdex.